Rabja kbira fost l-allima wara li nkixfet direttiva li ħareġ il-gvern li permess tagħha jrid jagħlaq ħalq l-edukaturi bl-allima issa jridu bil-forsi jġibu permess bil-miktub qabel jitkellmu fuq il-medja jew jipparteċipaw f'xi programm. Din ir-regola ddaħlet permezz ta' ċirkolari li nżammet mistura, ċirkolari numru 28 tal-2024 illi ħarġet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni u li anke l-Ministru Clifton Grimak jaf biha iżda għalih ma fiha xejn ħażin. Iridu written permission biex jitkellmu mal-medja. Se tkun qed tirtiraħħa hija forma ta' ċensura, le? Mhijiex forma ta' ċensura, hija kwistjoni li dejjem kienet hemmhekk, hija kwistjoni li wieħed għandu iva jinforma lill-Ministeru. Diħa tkun forma ta' sarima fuq l-allima u xek. Qed ngħidlek li le, tippruvax jekk jogħġbok. Iċ-ċirkolari li nħarġet fl-aħħar ġimgħat tindika li l-Gvern lest jieħu azzjoni fuq kull edukatur li jikser din ir-regola ġdida li qed tiġi imposta fuqhom. Ir-regola tapplika wkoll għal programmi tar-radju u anke għal min jipparteċipa f'podcast. Fl-aħħar sigħat il-UPE kitbet lid-Direttur Ġenerali tal-Edukazzjoni sabiex jirtira din id-direttiva. Il-UPE qed tinsisti li din id-direttiva tal-Gvern mhix biss ksur ta' dritt tal-espressjoni iżda tagħmel ħsara wkoll fuq is-soċjetà b'mod ġenerali minħabba l-fatt li ċaħħat lin-nies mill-arfien enormi li kull alliem jista' jaqsam b'mod pubbliku.